Mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Lilek Kristu. Kif Ġesu niżel minn fuq il-muntanja folo l-kbar marru warajh. U resaq fuq wieħed lebrus, inxteħed qudiemu qallu mulej jekk trid tista' tfejjaqni. Ġesu mett idu fuqu, messu qallu irrid kun infejjaq. U minnu fih ġismu indaf mill-lebra. U qallu Ġesu qis li ma tgħid lil ħadd. Iżda mur u ruħek il-qassis u għamel l-offerta li ordna Mosè biex hekk tagħti xhieda li inti fiqt. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristu. Qis li ma tgħid lil ħadd. Tidher stramba din li qal Ġesu lil dan il-lebrus kien għadu nieżel wara d-diskors fuq il-muntanja, nieżel mill-muntanja fuq l-park ta' nies u meta fejqu l-ewwel ħaġa li qallu qis li ma tgħid lil ħadd. U ma kienx l-ewwel darba li Ġesu għalhekk jew jgħid hekk fl-Evanġelju biex il-min ifejja ma jgħid lil ħadd. Għaliex? Għax ma jgħid lil ħadd. Hemm xi ħaġa ħażina li Ġesu fejqu. Naħseb illi nifhmu dal-kliem ta' Ġesu jekk aħna niftakru illi Ġesu ma rridx li il-kelma li tiġri tkun sempliċement dan bniedem li għamel ġubijiet, dan bniedem li għamel mirakli u daqshekk. Imma hemm ħafna aktar, bħalma naraw f'din il-ġrajja sabiħa tal-lum. Hemm ħafna aktar milli sempliċiment il-miraklu li għamel Ġesu miegħu għax fejqu. Anke jekk naraw l-ewwel it-talba li għamel dan il-lebrus, dana resaq fuq Ġesu qallu jekk trid tista' tfejjaqni. Kellu fidi li Ġesu jista' ifejqu, ma milulux mistoqsija tista' tfejjaqni. Ma kellu fidi. U jekk niftakru illi il-lebrużi dak iż-żmien kienu jridu jqogħdu l-bogħod naraw aktar dil-fidi kif mexxietu lejn Ġesu u fejn suppost dan għad il-bogħod ħafna minn Ġesu resaq lejh. U fejn suppost beda jgħajjad biex in-nies ma jilsqux minflok l-għajta tiegħu kienet jekk trid tista' tfejjaqni. Kien ħarsu mbagħad lejn Ġesu. Din is-silta qasira naraw l-imħabba kbira personali lejn il-bniedem u speċjalment il-bniedem fl-akbar bżonn. Ġesu kif jgħid l-Evanġelju kellu l-folol kbar ta' nies warajh. Imma il-ħarsa tiegħu jitfaħħa fuq dal-bniedem, fuq dan il-bniedem illi kien marit imma wkoll li kien emarġinat. Il-fatt jgħidlu kelma Ġesu, irrid kun infejjaq. Imma jagħmel xi ħaġa oħra. L-Evanġelju jgħid li Ġesu mettidu u messu. Sa dak iż-żmien kien hemm xi ħaġa li trid tagħmel ma' xi ħadd marid bil-lebra huwa li titbiet minnu. Kien hemm llum nifhmu aħna bil-pandemija kemm importanti d-distanza soċjali ta' 1.5 metri ta' 2 metri u nafu kemm hi importanti għal ħarsien tas-saħħa. Dak iż-żmien ħafna aktar minn hekk min kien marid bil-lebra rid jitbiet il-bogħod. Ġesu mettidu messu, mhux biex iwaqqa
il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa ta' dak iż-żmien, żgur li le, imma li xu kellu l-qawwa li jfejjaq li jerġa' jagħtih saħħtu mill-ġdid. U allura meta għamel hekk Ġesu wera kemm Alla huwa qrib il-bniedem fil-bżonn u speċjalment il-bniedem emarġinat. Fil-fatt Ġesu jgħidlu lil dan il-lebrus biex imur juri ruħu lill-qassis biex jiġifieri jerġa' jintegrah fil-komunità, ma jibqax emarġinat, imma jerġa' jieħu postu fis-soċjetà. U dan hu li naraw f'din il-ġrajja, taraw kif hija ħafna aktar minn sempliċiment dal-bniedem jagħmel il-mirakli, jagħmel il-ġubijiet, hemm ħafna aktar minn hekk. U Ġesu dan irid li jasal lilna wkoll biex aħna ikonna dik il-fidi li kellu dan il-lebrus u biex aħna nemnu li Alla jagħti kasna jimpurtaħ minna minn kull wieħed u waħda minna u jkun magħna speċjalment fl-akbar bżonn. U għalhekk tajjeb li aħna llum nitolbu l-mulej speċjalment f'din il-quddiesa bit-talba li jagħmillu dan il-lebrus mulej tista' tfejjaqni jekk trid. U nilqgħu dan il-fejqan li jagħtina l-mulej, tant ikun fejqan ukoll fiżiku, imma ħafna drabi jkun fejqan ukoll minn ġewwa il-qalb tagħna biex il-qalb tagħna tkun fil-paċi u jkollna tassew il-paċi tiegħu f'qalbna li l-isbaħ ħaġa li jista' jkollna.